Negozji tal-familja f'Malta li tul il-pandemija adattaw ħidmietom biex jibqgħu jagħmlu l-qlieħ qed jintalbu jgħaddu l-esperjenza tagħhom lil negozji oħra biex dawn ukoll itaffu mill-impatt negattiv tal-pandemija. Ir-regolatur għan-negozji tal-familja l-avukat Joseph Gerada spjega ma' One News li din il-kampanja ngħatat l-isem ta' One Nation One Family u qed issir ukoll fuq inizjattiva Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea talbet lill-għaqda tan-negozji tal-familja tal-Ewropa sabiex nagħtu eżempji diversi ta' dak ix-xogħol kollu li sar, xogħol tajjeb ħafna siwi ħafna, minn dik li nsejħu l-assinsla tal-ekonomija tal-pajjiżi Ewropej li huma n-negozji tal-familja. Dr. Gerada spjega li ħafna negozji tal-familja illi jirrappreżentaw ma' 70% tal-komunità tan-negozju f'Malta kellhom itemmu l-operat tagħhom għal ftit minħabba il-COVID-19. Kien hemm kumpaniji pereżempju illi kienu jagħmlu l-ħwejjeġ u bdew jagħmlu l-maskli. Kif nafu kien hawn domanda kbira għall-ilbis protettiv u għal daqstant irrealizzaw illi hemmhekk setgħu kemm jgħinu lill-komunità u lill-ħaddiema tagħna fl-isptarijiet speċjalment billi jipproduċu dan l-ilbis protettiv u fl-istess ħin ikollhom dħul għalihom biex ikunu jistgħu jżommu l-impjegati tagħhom fuq il-kotba tagħhom u jibqgħu għaddejjin. Kien hemm ukoll numru ta' ristoranti illi bi sħab ġodda ma' pjattaformi diġitali qed iwasslu l-ikel lill-klijenti fid-djar. U qegħdin nitolbu lil dawn il-kumpaniji biex jagħtuna huma eżempji ta' dak ix-xogħol li jagħmlu. La darba naqdu dawn l-eżempji kollha flimkien, inkunu nistgħu nibdew intuhom ċertu exposure fuq il-medja. U bekk kumpaniji oħrajn ikunu jistgħu jaraw li isma' kien hemm ħadd ieħor li kien kellu l-business simili ħafna għal tiegħi. U nexxielu jadatta għalfejn ma nistax nagħmel hekk jiena wkoll. Fuq kollox ir-regolatur għan-negozji tal-familja saħaq illi l-pandemija COVID-19 kellha lezzjoni kruċjali x'tgħaddi lin negozjanti madwar id-dinja. Lezzjoni illi tgħallmu ħafna negozji u mhux biss negozji tal-familja hija li tkun kapaċi tadatta u li tadatta malajr hija kruċjali biex in-negozju tiegħek ikun kapaċi jibqa' għaddej. U din hija xi ħaġa li ma naħsibx għandna nillimitawha għal sitwazzjonijiet bħal dawn biss. Hija sitwazzjoni li nitalmu minnha biex inkunu dejjem lesti biex nadattaw għal bżonnijiet ta' żminijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.